Dan il-programm qed jiġi mwassal lilkom bix-xewqa tajba ta' MAPFRE Middle Sea, Esprit Yachting, Mediterranean Yacht Sales Limited, Rolex. Il-Malta Young Sailors Club għadhom kif organizzaw is-16 l-edizzjoni tal-Malta Euromed Regatta li din is-sena ingħatat l-isem ta' MAPFRE Middle Sea Malta Euromed Regatta. Għalkemm il-klabb tal-Malta Young Sailors jinsab f'Taxxema, San Pawl il-Baħar, dan l-avveniment bħal kważi dejjem reġa' sar fil-Bajja tal-Mellieħa. Hemm diversi raġunijiet għal dan, u fosthom hemm il-fatt li l-bajja hija kbira biżżejjed biex takkomoda lill-parteċipanti kollha. Ir-riħ predominanti f'Malta huwa l-Majstral u frieħ minn din id-direzzjoni din il-bajja hija protetta mill-mewġ iżda tgawdi minn riħ nadif. Hemm ukoll il-fatt li l-parteċipanti wara t-tliela jistgħu jitilgħu l-art direttament fuq ir-ramel mingħajr użu ta' skall. Dan ifisser li m'hemmx ħela ta' żmien jew biex ngħidu hekk queue biex jitilgħu jew jinżlu. Il-bajja tal-Għadir għandha vantaġġ ieħor. Dak li l-parteċipanti flimkien mal-familji tagħhom, coaches, team leaders u uffiċjali jistgħu joqogħdu kollha taħt saqaf wieħed fl-istess lukanda. Il-MAPFRE Middle Sea Malta Euromed Regatta minn dejjem kienet u għadha tiġi organizzata fit-tielet ġimgħa ta' Diċembru. U din is-sena ir-regatta saret bejn id-19 u l-21 ta' Diċembru. Hemm bosta affarijiet interessanti x'jista' jingħad dwar dan l-avveniment, però żewġ sorpriżi kienu n-numru ta' parteċipanti u l-fatt li parteċipant minnhom fil-klassi Optimist u nieqes mid-dawl. Dawn l-aħħar 10 edizzjonijiet dejjem attiraw mal-100 parteċipant fil-klassi Optimist, iżda din id-darba jidher ċarament li l-Malta Euromed Regatta verament fl-aħħar sabet post fuq il-kalendarju internazzjonali. Din l-edizzjoni attirat 230 parteċipant, 41 minnhom mill-klassi Laser. Ħaġa tajba li turi kemm din ir-regatta saret magħrufa huwa l-fatt li l-parteċipanti ġew minn 17 pajjiż differenti. Dik kienet is-16 l-edizzjoni tal-Euromed, meta konna bdejna konna 60 biss, inklużi il-sejles tagħna Maltin. U bil-mod il-mod, l-ewwel ħaġa hawnhekk jisibu l-akkoljenza minant kulħadd, minant il-kumitat li jorganizza. Il-temp huwa favur ta' ħafna postijiet fejn hemm il-kesħa. U anka aħna nivvjaġġaw, nagħmlu riklama l-Euromed, riżultati li nakkwistaw huma tajbin, allura il-barranin huma jħossuhom li ġejjin f'post li anka jsibu kompetizzjoni lokalment. U naħseb jien ukoll hija il-friendly atmosphere li jsibu li aħna lesti biex naġġevalawhom u nġalhom jħossuhom komodi.
The event for us is the pinnacle of what we do. You can see it from both sides, from the side of our own sailors, because it gives those sailors our own sailors that don't have the opportunity to go abroad for regattas, the ability to actually take part with sailors from many, many other countries. This year, 18 other countries. So it gives them a flavour of what it's like to sail in an international regatta without having to leave the comfort of their home, basically, in Malta. Ħanajdu hekk. Huwa minnu li biex tiġi Malta mhix daqshekk faċli. Iżda il-fatt li t-temperatura tal-baħar f'Diċembru kienet ta' 17 grad huwa ta' attirazzjoni fl-istess ħin ta' riklam mill-isbaħ. Jott ukoll il-fatt li f'kull avveniment internazzjonali barra minn Malta li fih ħadu sehem membri tal-Malta Young Sailors Club dawn dejjem ġew minn fuq ta' quddiem. Għaldaqstant il-parteċipanti barranin jafu li meta jtelqu kontra l-Maltin għandhom sfida tajba u għaldaqstant li jipparteċipaw f'Malta huwa ta' divertiment u anki ta' investiment. Niġu għal Baħri Żgħir li hu nieqes mid-dawl. Missieru li hu anki l-coach tiegħu ikkontattja lill-Malta Young Sailors Club u għarrafhom li jixtieq jirreġistra lit-tifel tiegħu li ma jarax u li biex jieħu sehem fit-tliela jrid ikun f'kuntatt mat-tifel permezz ta' VHF Radio. Il-klabb kien pront jaċċetta r-reġistrazzjoni ta' dan it-tifel u ta' dan verament infaħħarhom. Sirna nafu li dan it-tifel jara b'mod imċajpar sa biss 50 ċentimetru l-bogħod li kemm fuq l-art u wisq iktar fuq il-baħar mhuma xejn. F'ħafna avvenimenti r-reġistrazzjoni jew aħjar l-inklużjoni ta' din it-tifel ma ġietx inkluża u dan u forsi għaliex l-organizzaturi ma kinux lesti jaddattaw irwieħhom. Missier dan it-tifel flimkien mal-awtorità tal-isport tal-qluħ tal-Ingilterra qegħdin jaħdmu biex l-inklużjoni tiegħu tkun waħda awtomatika, iktar milli waħda tollerata. Kull ma kien hemm bżonn kien li nimmodifikaw ir-regola biex inħallu l-missier it-tifel ikun fuq il-baħar fil-qrib tat-tifel tiegħu u nimmodifikaw regola oħra li tikkonċedi li t-tifel jista' jirċievi informazzjoni limitata mingħand missieru. L-għajnuna li rċieva dan it-tifel kien pjuttost bażika, fejn kull ma kienet jingħad huwa bejn wieħed u ieħor fejn qegħdin id-dgħajjes l-oħra u fejn qegħdin il-bagi tal-korsa. Kulħadd seta' jisma' x'kienet jingħad għaliex ġie użat VHF Channel 73. U jien ħbajt skantat fil-fatt kemm kienet bażika l-informazzjoni u kif minkejja ta' din id-diżabilità li għandu dan it-tifel beda għamel u spiċċa kultelli għalli ħasem fiha. Li ħadd gost u li t-tfal l-oħra ittrattaw dan it-tifel bl-istess mod u laqgħuh bl-istess entużjażmu li laqgħatu l-organizzazzjoni li wara kollox uriet kemm il-klabb tal-Malta Young Sailors Club huwa verament inklusiv. Poġġejt li l-nifsi f'pożizzjoni li hekk kien tifel tiegħi, jekk kien tifel mill-klabb tagħna. X'konna nagħmlu? Konna nieħdu gost li kieku u batta lill-pjata tal-kumitat. U mal-ewwel għadna Iva, għajdlu Iva, issa naraw kif nistgħu nagħmlu. U hekk saret, ovvjament batni għall-race officer ukoll il-Peter Dimek għax kienet deċiżjoni tiegħu ukoll. U qabelu wkoll. Allura la qabilna aħna bħala komitat ir-race officer rispondejni u kien verament kuntent il-missieru anke t-tifel. Jiena laqas ħsibna li ħatkun pożittiva għall-klabb, aħna li ħsibna għadna dat-tifel jrid ikun aċċettat. U naħseb li forsi sa tkun pożittiva. Imma ma ħsibniex minn dak il-punt illi il-klabb jew l-event sa takkwista xi ħaġa. Laqas xejn. Għadna dan huwa tifel għandu l-missier huwa les biex jġibu mela aħna rridu nkunu f'pożizzjoni li naċċettawh. Għall-ewwel darba fl-istorja tal-Euromed il-Kumitat uża żewġ żoni tat-tliela. Dik ta' ġol bajja għall-Optimists u dik ta' barra li kienet qrib ta' Selmun għall-klassi Laser. Kif għadna, il-qabża l-kbira fin-numru ta' parteċipanti fil-klassi tal-Optimist ma kienitx ħaġa mistennija. Mill-edizzjoni ta' 2014 sa dik tal-2015 in-numru irdoppja. Għaldaqstant, il-Kumitat kellhom jaqsmu l-parteċipanti f'erba', 3 gruppi ta' Optimists u grupp wieħed għan novizzi, jew aħjar dawk ta' taħt ċertu età.
Dan sar billi rekomandazzjonijiet internazzjonali jagħtu l-parir li jekk jista' jkun ma jkunx hemm iktar minn 60 parteċipant f'kull grupp jew start. Huma jirrikjedu li ikollok standard tajjeb ħafna. Ngħiduha kif inhi ta' livell internazzjonali. U inti trid tipprova tilħaq dan il-livell. Mela, n-numru fih nifsu irrikjeda li aħna naqsmu il-mod kif norganizzaw il-competition. Mela, normalment konna ntelqu il-flotta kollha flimkien. Però 170 optimist fl-open u l-beginner u l-cadet class ma stajniex. Kena naqsmu din daw il-klassijiet fit-tlieta. Ara użajna il-red, blue u yellow fleets illi jisiru bronze, silver u gold għaw naqsmu il-telliqa, il-kompetizzjoni għal set ta' 6 qualifying races u 3 finals. Mela maqsumin is-6 qualifiers fuq jumej u l-aħħar ġurnata 3 finals. Ma' kull qualifying race, kull flotta ta' 56 dajsa, ikollok il-positions minn wieħed sa' 56. Arra jkollok 3 firsts, 3 seconds, 3 thirds, etc. Però kull ġurnata, bda jiġifieri l-ewwel ġurnata s-sibt, u mbagħad it-tieni ġurnata il-ħadd, rġajna klassifajnihom differenti fuq ir-riżultati tal-ewwel ġurnata. Ġifieri tot l-ewwel 3 tiġrijiet u tikklassifika il-flotta sħiħa. U tarġa' tqassamhom fuq sistema ta' 1, 2, 3, jiġifieri yellow, blue, red, yellow, blue, red, biex taqsamhom ġo 3 flotot differenti tal-istess numru ta' kompetituri, però jkunu differenti. Toddhom kollha flimkien is-6 tiġrijiet li jkunu għamlu u mbagħad tkun tista' tarġa' tikklassifikhom għal ġol final. U mill-finals imbagħad toħroġ minnu r-rebbieħ f'kull flotta. L-ewwel ġurnata kienet perfetta, riħ pjuttost ħafif, baħar ċatt u b'nazzi sajfi. Ir-regolamenti tagħna kienu jgħidu li kien hemm 3 titlielaq ppjanati għal kuljum. Iżda li l-kumitat seta' jagħmel waħda żejda, ġifieri sa 4. Ġeneralment din it-tellieqa żejda ssir meta nkunu qegħdin blura jew jekk tkun taf pereżempju li tbassir tat-temp għall-għada huwa negattiv, estrem fil-bnazzi jew bwisq riħ. Mela, veru, sailing instructions għalu li nistgħu sa norganizzaw 3 tlielaq kuljum. Però hemm il-possibilità li nagħmlu telli oħra wkoll. Hemm klawżola tappartieni għaliha wkoll. U rajna li t-temp il-ħadd kien sa jkun diffiċli ħafna biex nagħmlu tlielaq. Mentri s-sibt it-temp permetta il-riħ kien stabbli, direzzjoni waħda, ma kienx hemm ħafna varjazzjoni, xemxi, baħar sabiħ u ddeċidejna la kollox mexa tajjeb nagħmlu r-raba tellieqa. U bejnietna imna l minn hekk għax il-ħadd it-temp beda veru batut, riħ ma tantx kien hemm u kellna
imwaffqu telli għalli bdejna, irriħ dawra tont, kien hemm problemi. Xita qalila, viżibilità naqset għal xi 60 metru jew inqas u bil-ħila tal-safety officer Ivan Esposito kontrolla il-safety fleet li għanna, jiġifieri daw il-volontira li għanna li jduru bil-ribs u jikkontrollaw li kulħadd qiegħed kollu sew, m'hemm xejn inkwiet, irnexxilhom il-kompetituri jispiċċaw it-tellieqa u mal-ewwel daħannihom ġewwa l fuq ir-ramel. Ix-xita ma wafqitx, riħ żied ħafna f'kondizzjonijiet illi kieku konna għadna l-art ma konniex noħorġu mal fuq il-baħar. Però la konna bdejna t-teġrija u il-ħaqna qegħdin fl-aħħar parti fażi tat-teġrija bejn l-aħħar baga u l-finish line ħallenihom jispiċċaw u mbagħad daħlu ġewwa. Jekk naħsbuha 230 parteċipant, jekk dawn għadu ġo kmamar doppi u waslu Malta ġurnata qabel it-tliela u telqu ġurnata wara, dawn ġew okkupaw 115 il-kamra għal 5 ijiem. Iżda kien hemm min ġie ġimgħa qabel biex jipprattikaw biex iżuru Malta. Kien hemm min ġie mal-familja u għaldaqstant għamlu użu ta' aktar kmamar. Huwa diffiċli f'dan il-każ li nikkwantifikaw x'ħalli din it-tellieqa, però kif dejjem ngħid l-isport huwa sostenibbli u jagħmel sens li l-gvern u minnu japprezza x-xogħol ta' kull min b'mod volontarju jew anki le jgħid jorganizza avvenimenti bħal dan f'Malta. It takes an awful lot of effort to put together Euromed, the event, but it's really worth it based upon the feedback that we receive. In terms of in terms of the organisation of Euromed, it starts more than 12 months before the event, when we have to think about the fundamental things such as the date. The date of the event is very important. Remember, this is a sailing event for children, so it is very important that it takes place preferably outside school hours. So we need it to be as close to Christmas, the Christmas period as possible, without it touching onto Christmas, because then that impinges on many people's holiday plans. So getting together the date, considering how people can fly in, how people can come in on a catamaran or on a ferry is very important for us. Once the date is sorted, then we can look at marketing the event, promoting the event. And that's where we're very pleased to have all of the other committee members, including Anna Rossi, because what we end up doing is we promote it actively by word of mouth. We produce flyers, we produce videos, and as we go to regattas around Europe, we actually do a lot of promotion, which helps a lot.
Obviously, that's the kind of distant setup of the event. Then as it gets closer and closer, we need all the committee members and all of our helpers to really up the gear. We have to consider things like safety, organisation on the water, organisation on the beach, everything that goes on in the race office. We have to consider coordination of where people are going to stay, how they're going to get logistics of the event, charter boats, organisation on the beach. Everything then comes into play, which, to be perfectly honest, when I think about it at the beginning of the year, kind of scares me. So much goes into it, but it does all come together with the great help of the committee and all of the other parents that help us. Omna l-aħħar ġurnata, riħ moderat u ġurnata xemxija. Fejn ma sbieħ ix-xemx kollox kien jindika l-ġurnata mill-aqwa. Il-parteċipanti niżlu fuq il-korsa fil-ħin stabbilit u kellhom 3 tlielaq perfetti. ċert li ħafna minnkom japprezzaw li r-race officer għandu ħafna xi jagħmel waqt l-avveniment. Jien bħal chairman tal-Ġurija Internazzjonali ħdimt flimkien ma' 4 uffiċjali oħra, fosthom Jovan Rawsi minn Malta. Qatt ma kont ħdimt ma' 3 l-oħra, ħdimna tajjeb u barra minn hekk bl-iktar mod professjonali possibbli. Irrid ngħid però li kellna 7 protesti. Dawn ma kinux ħafna meta tqis in-numru ta' parteċipanti u tlielaq. Irru ngħidu wkoll il-parteċipanti jistgħu jeżoneraw lilhom infushom fuq il-baħar waqt it-tellieqa, dejjem jekk jarfu li x'aktarx it-tort kien tagħhom. Ma nistax ma nikkummentax però li fil-maġġoranza tal-protesti il-protestant, jiġifieri dak li qed jipprotesta kien dejjem Malti. Id-dritt li tiftaħ protesta jibqa' dejjem hemm, iżda li tiftaħ protesta fuq affarijiet żgħar tista' tixħed del kemm xejn ikraħ fuqek. Normalment protesti jinfetħu meta għandek ċans tiggwadanja xi post u mhux biss meta tkun tal-punt jew inqas biex taċċerta li l-avversarju tiegħek jiġi skwalifikat. Naħseb li t-team leaders u l-coaches għandhom jieħdu iktar interess u jiggwidaw lill-atleti tagħhom dwar kif u meta jagħmel sens li tipprotesta. Mill-andament ta' coaching jien personali it-tfal dejjem ngħidilhom jekk tistgħu tevitaw li tidħlu fil-kamra tal-ġurija evitawha. Jiġifieri jekk għandkom l-inqas dubju illi għamiltu żball, għamlu l-penalità fuq il-baħar u evitaw li titlu hemm ġew. Number 1, għad għandek żewġ titliela wara li kellek inċident, ħatqpa' tagħmel dawk il-żewġ titliela towden se jiġri, jekk se tidis skwalifikat, jekk se terbaħa, u jien nippreferi li t-tfal ikunu moħħhom fuq x'inhu ma jagħmlu dak il-ħin fuq il-baħar milli ġiġa qed jowden il-lejla ħajkolli mmur fil-kamra tal-ġurija u min jaf se jiġri jew da. Mill-lat oppost nippruvaw nagħlmuhom illi importanti li r-regoli jafuhom u fejn għandhom dritt jippruvaw jieħduh. Ovvjament it-tfal li semmejt naħseb huma iktar mit-tfal ġejjin mill-grupp ta' tfal li għadhom żgħar, għadhom għallaħqu ċertu livell u forsi jkollhom dik l-ansjetà biex iduqu x'jiġri ġo kamra ta' ġurija, jew ikun hemm dik il-pika daqsxejn żejda mal-atleti li kienu għadhom ma drawx daqsxejn mill-give and take. Ħaġa li nippruvaw nagħlmuhom illi fuq waqt it-tellieqa għal volja li għandek kompetitur huwa tittrattaħ bħala kollega wkoll għax hekk inti ħfirtlu waħda forsi ftit wara ħajaffirlek waħda hu. Jiġifieri tipprova żomm bilanċ bej regoli għax jekk m'għandekx regoli għandek chaos. Li importanti jiġifieri ir-regoli qegħdin hemm apposta jiġifieri importanti li jkunu jafuhom u kif jużawhom. Kollox ma kollox, il-Mapfre Middle Sea Malta Euromed Regatta marret tajb ħafna u għaldaqstant irridu nifirħu ħafna lil kull min tasemu għas-suċċess ta' din ir-regatta.